Ikolli bżonn irxad jaqbadni minn onqi, ġieli jgħiduli. Dawk illi jafu illi hemm bżonn li jagħmlu xi ħaġa, imma għadhom ma sabux dik il-grinta, dik il-ħeġġa biex jibdew. U kieku nista' jien naqbadhom minn onqhom iva, għax naf kemm once li inti bdejt titlef ix-xaħam, titċaqlaq, ħadqum aħjar, ħadorqod aħjar, ħajkollok aktar nifs, kemm il-kwalità tal-ħajja ħatimprovja, ħadkun aħjar. Imma ma nista' naqbdu l-ħadd minn onqu, tajjeb, għal ħafna raġunijiet. Imma nemnu illi bil-kelma tajba jew inkella b'naqra raġunament u naqra emozzjoni nistgħu naslu. Allura għalik illi forsi tixtieq illi tibda tagħmel xi ħaġa għax qed tara jew qed tħoss illi m'intix fl-aħjar li tista' tkun u għandek bżonn xi ħadd jew xi ħaġa biex timmotivak, ħantik parir illi tagħmel hekk illum. Iftaħ naqra widnejk u ħanitolbok illi sempliċiment iġib karta u lapes. U ħa tikteb u ħa tagħmel li ħansemmi, jekk jogħġbok dejjem. Anka jekk m'għandekx karta u lapes dejk, jew forsi għandek laptop tista' tuża l-laptop, imma karta u lapes ħanspjegalek għalfej ikunu aħjar, ġifieri fil-każ erġa' ra dal-video aktar tard. Mela, fuq dil-karta li inti ħaġġib ħa taqsam fit tlieta, mela ħajkollok tliet kolonni. Fl-ewwel kolonna ħa tikteb x'inhu idejek. Tajt pereżempju jiena qiegħda nilbes size 16. U soltu normalment tkun pereżempju size 12 ħan ivvinta. Jiena qiegħda naqta' nifsi, jiena qed inkun aktar bin-nervi, jiena m'għandix żvok, jiena qed jitlaw li aktar malajr, mhux qed norqod tajjeb, mhux qed inqum tajjeb, qed inħossni nfarka. Ikteb dak kollu li qed idejqek. U nixtieqek ukoll tikteb l-emozzjoni li qed tħoss. Tajt pereżempju qed inħossni rrabjata bin-nervi, ikolli qed titnikol kull ma nara quddiemi, frustrata, bidwejja, ġieli anke nibki, ikteb li trid, żvoga batta l-istonku. Fl-ewwel kolonna. Ħanaqbżu għat-tielet kolonna, mhux għat-tieni, għat-tielet kolonna. Kif taħseb illi tkun jekk il-bambin irid tibda tieħu l-affarijiet bis-serjetà. U tikteb pereżempju size 12, kuntenta, enerġetika, mistrieħa, iktar fil-paċi, aktar inħossni li eċċivja xi ħaġa mela fulfillment jgħidulu bl-Ingliż, iktar self-confident, iktar nemmen fija n-nifsi. Ikteb dak kollu li tixtieq. U temmen li ħadħoss meta inti ħaġġib ir-riżultati li tixtieq inti. Mhux li jixtieqek ħadd ieħor għax din importanti, tagħmel xejn għal ħadd ieħor għax forsi tagħmilha darba darbtej klieta u tiddejja. Li ħatagħmel ħatagħmel għalik. Ġifieri pereżempju jista' jkun tajt jiena mhux id-dehra jiena saħħti, jiena mhux saħħti kif inħossni. Ara x'inhu il-każ tiegħek personali u x'inhu once li jinħeta tagħmel l-exercise bla ma trid. Ħatolqod ħafna affarijiet. Jiġifieri anke jekk timira għal saħħa aħjar, ħajkollok dehra aħjar. Jekk timira għal dehra aħjar, xorta ħajkollok saħħa aħjar, għax dawn imissu ħafna ma' xulxin. Naturalment il-moħħ kemm għad-dehra, kemm għas-saħħa, timira x'timira, il-moħħ ħajħossu aħjar ukoll. Mela dik it-tielet kolonna ta' inti x'tixtieq tasal għalih u kif tixtieq li tħossok. Fin-nofs, nixtieqek tikteb u tajt. Jekk ma nagħmel xi ħaġa issa, x'nien kwieta? Jew x'nibża illi jkompli jmur lura. Mela pereżempju jgħid ara jekk illum size 16, naħseb li niġi size 18, 20. Jekk illum qed naqta' nifsi wara 10 passi, naqta' nifsi wara 5 passi. Jekk illum minix qed inħossni komda l-baħar, ħanispiċċa l-laqqas biss pereżempju nkun irid noħroġ mid-dar qed nivvinta u forsi qed nesaġera. Imma ikteb dak kollu illi inti tibża jew taħseb li jekk ma tagħmilx ħaġa fuq allum l-affari li għandek fl-ewwel kolonna. X'jista' jiġri, x'jista' jkunu l-konsegwenzi talli ma tagħmel xejn daw ħadd niżron kollha fit-tieni kolonna u ħadd ikteb ukoll kif ħadd ħossok. Pereżempju, fl-ewwel kolonna kif frustrata, f'tan-nofs ħadd ikteb mhux talli frustrata talli mdejqa, talli tin il-biki, whatever, batta l-sonku. Dik il-karta mbagħad taqbada, żomma x'imkien fejn tara ta' spiss u kif tkun fil-mument għajt issa jiena u daw ħadd iktibha isfel, x'se nagħmel. Biex mill-ewwel kolonna biżmien nasal għat-tielet kolonna u biex nevita t-tieni kolonna, biex nevita l-konsegwenzi għar minn tal-lum. U l-action plan tiegħek meta x'se tagħmel ħa tikteb isfel. Jista' jkun tajt ħa niftiehem mal-partner u pereżempju nibdew immorru jogging, nibdew immorru ġirja. Jista' jkun tajt ħa nċempel x'imkien nagħmel appuntament ikolli consultation biex pereżempju kif nagħmlu hawnhekk a new better life. Namlu group sessions, jekkux barra, jekkux indoor, jekkux inkella online, jista' jkunu ħafna affarijiet u jekk fil-każ tagħna nistgħu ngħinuk, tista' anke ċemplilna fuq 9900 3909
jew issibna fuq il-paġna tagħna New Better Life. Però ara inti x'tippreferi tagħmel one, għax l-importanti li dak li ħad tagħmel ħad iħu gost tagħmlu. Ħafna mill-membri hawnhekk u hawnhekk għandna ftit anke success stories, eċetera. Kienu xi darba bħalek, kienu xi darba fil-before photo tagħhom, biżmien, bil-paċenzja u bid-dedikazzjoni, waslu għal riżultati ħafna ħjar milli kienu bdew bihom. Ara inti xi jferħek, ara inti x'tista' tagħmel u liżżomm għat-tul ta' żmien. L-importanti li mill-ewwel kolonna naslu għat-tielet kolonna u waslu lutament nevitaw it-tieni kolonna. Niltaqgħu.